Fiddler on the Roof, il-musical klassiku ambjentat fis-seklu 20 fil-villaġġ ludi ta' Anatifka. L-istorja segwi lil Tevje bijjeħ tal-ħalib fqiru tradizzjonali ħafna. Waqt li ju jipprova jżomm id-drawit ludin, il-ħames ulidu bniet jisfidaw is-soċjetà u r-reliġjon billi jfittxu l-imħabba kif jixtiequ. Din l-istorja mimlija umorizmu u manke swit il-qalb se timxi lejn għawdex fit-teatru Astra u se tkun interpretata minn artisti Awċinu u Maltin. B'kollox se jieħdu sehem 45 persuna minn tfal sa artisti veterani. Il-manager tal-produzzjoni Andrea Camilleri qal li l-aspettattiva għal musicals fit-teatru Astra hija waħda għolja ħafna. Jiena nemmen illi parti mis-suċċess ta' dan il-musicals ġewwa t-teatru huwa bbażat fuq l-element b'saħħtu u sod ħafna ta' volontarjat li għadek issib f'kull qasam tat-teatru, kif ukoll fuq il-fatt illi qegħdin naħdmu ġat-teatru li huwa tagħna. U għalhekk ma jistax jonqos li jinħass dak il-feeling ta' komunità, dak il-feeling li kulħadd huwa parti minn familja waħda li qed jaħdem għal għan wieħed. Apparti l-istorja tiegħu, Fiddler on the Roof għandu kanzunetti ikoniċi bħal Tradition, If I Were a Rich Man u Sunrise Sunset li se jindaqqu u jitkantaw mill-artisti fuq il-palk. Fiddler on the Roof se jittela lejn tmiem ix-xahar ta' Marzu